Kapitlu 8. Kien ilu żmien ma jieqaf ftit quddiem il-mera. Kien nesa kemm iggoffalu xaru u l-leħja kellha partijiet b'inqas xar minn oħrajn. Mal-ewwel daqqa tax-xafra ħareġ xi ftit tad-demm. Kien ilu ma juża żmien u omor u t-tikek kannella bis-sadid kienu jagħtu fl-għajn aktar mill-kulur tal-fidda. Lesta u baħbaħ tnejn wiċċu. Malli olla rasu lejn il-mera, induna li bix-xar imqanfet kif kien u l-wiċċ bla leħja li kellu, rasu kienet ħadet forma simili għas-silwett li tagħmel bomba nukleari. U s-saħjar qal lilu nnifsu huwa jiġbed ċaru lura u jiċċattja n-nukli persistenti. Minn ftit il-bogħod ir-restorant kien diġà jidher ippakkjat sew bin-nies. Ħanifs kbir il-ġewwa, qabad il-basket żgħir li ġab miegħu u beda miexi lejh. L-uniformi kienet ġietu perfetta. Sewwa kien ħaseb Frank id-daqs ideali. Rick imbotta l-bieb il-ġewwa u sab ruħu quddiem raġel liebes uniformi bħalu, forsi blaqta aktar pulita. Dan baqa' jħares fiss lejh u Rick ipprova jevita milli jħares dirett f'għajnejh. Ra kif sellem u mar ħajibda xogħlu. Malli dar u mexa 4 passi, ir-raġel bil-uniformi għajjatlu. Hoj, int! Fejn minn għalik li dieħel? Rick iġġammja. Ma kienx jaf se jaqbad jagħmel. Dieħel fil-kċina ħanibda x-xift. Ir-raġel baqa' jħares fiss lejh bħarsa kera. Ma tafx li ma tistax tidħol għax-xogħol mingħajr ma tkun liebes il-beġ b'ismek. Labbar rasek u fittex il-bisa. Mhux nidħlu għax-xogħol b'nofs ħeġġa. Kompla jgħajjad dak waqt li beda miexi pass maġġel lejn xi klijenti li kienu għadhom kif daħlu. Qalb Rick reġgħet qabdet tħabbat brata normali. Ħaseb li kien diġà nqabad mingħajr ma kien għadu beda. Fil-but ħass xi ħaġa tivvibra. Il-mobile. Kien SMS mingħand Frank. Tħallix ħafna ħin jgħaddi? Irridu naraw l-effett tal-paniku. Moħħok hemm. Frank. Rick ta' ħarsa lejn l-arloġġ tal-kċina. Kienu saru 8:25 minuta. Qabad il-basket li kellu, sab il-beċ bl-isem Matthew ileq fuqha u waħħala ma' sidru. Fil-basket lemaħ il-kamera, issettjata minn Frank biex tiġbed b'mod awtomatiku. Iżda qabel kellu jsib post adattat. Ta' ħarsa mar-restorant. Innota l-inef antiki, siġġijiet bid-drapp u fl-aħħar vetrina. Kienet fir-roknanett u ġewwa kellha biss statwi antiki. Mexa sal-post u poġġa l-kamera angolata biex ikollha l-vista tar-restorant kollu u xela. Mexa lejn il-kċina b'reqqa u b'kawtela u bil-kalma kollha qabad riesa lejn mejda li fuqha kien hemm ammont kbir ta' platti u mżejna biex jiġu servuti. Fetaħ il-ġlekk tal-uniformi u mill-but ta' ġewwa ħareġ pakkett ta' sigaretti u poġġih fuq il-mejda ta' qudiemu. Dawn x'qed jagħmlu hawn? Il-waiter li staqsih kellu il-pakkett ta' sigaretti diġà f'idejh. Ixejjirhom l-hawn u l-hemm. Armi minn hemm qabel ma jrak is-situ jitfana l barra. U tefalu l-pakkett fuq il-mejda u ħallih fil-paċi. Meta konferma li ma kienx hemm ħaddieħor qribu, mingħajr ma lissen kelma, Rick qabad il-pakkett u fetħu kemm biex jara li kollox għadu ġewwa. Furketta li kien hemm fil-viċin kompla jiftaħ il-pakkett ta' sigaretti u pront ħarbet waħda mill-wirdiniet. Telet mid Rick u b'reazzjoni istintiva beda jxejjer idu. Min wara kien hemm waiter li kien għadu kif fetaħ il-bieb tal-kċina.
Kollox sew men, staqsa dak. Rick dar maħsud u poġġa idu wara daru u għamel ta' berruħu li kellu xi ħarqa f'idu l-oħra. Xejn gravi, il-platt kien jaħraq daqsxejn, gidiblu Rick waqt li jaffeċ b'siequ il-wirdiena li ħarbet. Il-waiter olla rasu u kompla fuq xogħlu. Rick ħataf l-opportunità u fetaħ il-pakkett tas sigaretti biex l-aktar wirdiena feroċjata tgħaddi għal barra. Bil-furketta li kien qabad, Rick kaxkar il-wirdiena biex taqa' fuq il-platt. Malli waqgħet fuq il-platt ta' ġin bit-salza tal-klamar, Rick kollha naqra spagetti u għatta l-wirdiena kemm biex tagħti qata' lil min kien ordnaħ. Dan il-proċess irrepetih fuq il-platt tal-awrat għal bejn il-qoxra tal-imħar u għal maċ-ċips tal-burger u kif kien hemm waħħal waħda mal-ġobon maħlul tal-burger stess. Nofs il-platti li kienu lesti biex jinħarġu l-barra issa kellhom fuqhom wirdiena u Rick għaffeċ b'sodisfazzjon il-pakkett ta' sigaretti u ramih. Issa kull ma kien jonqos kien li jibdew jieħdu il-platti lin-nies u minn hemm jibda l-paniku. Fil-pront daħlu 3 waiters u kull wieħed qabad 3 platti. Wieħed minnhom dar fuq Rick. Tista' ġġibhom int l-aħħar 3? Rick ma setax jgħid le, imma hu waiter ma kienx u ma kellux idea kif tista' taqbad aktar minn 2 platti f'daqqa. Baqa' ma ċċaqlaqx, filwaqt li dawk li kienu ġab il-platti f'idhom kienu qishom mhuma qed iġorru xejn. Il-waiters baqgħu iħarsu lejh, hekk kif qabad platt u beda jara kif l-imniefa ħajerfa' t-tielet wieħed. Issa nerġa' niġi għall-aħħar platt, għalilhom waqt li qabad miexi l-barra biex iservi l-klijenti. It-3 waiters baqgħu iħarsu lejn xulxin bil-platti bbilanċjati sew fuq idhom. Dan minn fejn inqala, għal wieħed minnhom, waqt li fuq il-platt li kien qed iġorr kien hemm wirdiena ħoxna tisforza biex toħroġ minn ġo ħalq lawrata friska. U hemm jintemm kapitlu 8 u jiena se nieqaf hawn minn dan ir-romanz ħalli naħallikom daqsxejn bil-kurżità ħalli dak li jkun min irid jissellef il-ktieb jew nkella jixtrih. Dan huwa pubblikazzjoni tal-Klabb Kotba Maltin.